Fulon ġew isni skjaw jekk noħroġ minnhom ejjaw bil-ħajja nħossni miġħud friżajtuni f'dat tebut. Dik li kellha tkun kanzunetta fl-anja tal-poplu iżda m'għaddietx spiċċat ħolqot kontroversja li ma bħala. Din hija l-kanzunetta Ifriżajt interpretata minn Alejandro Pax Tahir bi kliem ta' George Cassar. Fl-aħħar jiem Pax Tahir irċieva kliem pożittiv iżda daqstant ieħor kritika qawwija. Dan minħabba li bosta ħassewhom offiżi b'din il-kanzunetta li titkellem dwar l-IVF. Il-kantant tkellem ma' dan l-istazzjon fejn spjega eżatt x'hemm wara l-kanzunetta u kif huwa mhuwiex kontra l-IVF, iżda kontra l-ifriżar tal-imbrijuni. Kontra l-ifriżar tal-imbrijuni imma jiena assolutament favur l-IVF u friżat fej ġifieri jkun hemm sitwazzjonijiet ġifieri li m'hemmx bżonn li jkun friżat. Mhux fej ġifieri jkun hemm ċerta sitwazzjonijiet fej jkun hemm bżonn. Diversi koppji li għaddew minn trauma ma setax ikollhom it-tfal u riżultat tal-IVF issa igawdu mill-ferħ li jġibu l-uliet irremarkaw li l-kanzunetta tibgħat messaġġ ħażin f'kuntest totalment żbaljat. Dan minħabba l-fatt li fil-filmat tal-kanzunetta jintwera fetu flok embrijun, iżda dan il-kantant Alejandro Pax Tahir wieġeb hekk. U aħna ma kellna intenzjoni ġifieri li nweġġaw lil ħadd. U kif rajna fil-video ġifieri għax kien hemm ħafna kummenti fuq il-fetu ġifieri dan kien hemm biħsieb biex jinkoraġġixxi lil min jixtieq jagħmel il-proċedura tal-IVF. Fil-futur qrib il-gvern se jressaq liġi ġdida tal-IVF biex il-fertilità assistita tkun tista' ssir b'mod aktar inklusiv, ħalli tinqata' diskriminazzjoni bejn mara u mara b'orjentazzjoni sesswali differenti. U stmat ukoll li sal-aħħar tas-sena mistennija jitwieldu mill-inqas 35 tarbija oħra permezz tal-IVF.